Paul Asha huwa meqjus fost l-aqwa artisti Maltin fil-qasam liriku. Ismu xteret mhux biss fuq il-palk ta' bosta teatri madwar id-dinja, iżda wkoll fil-bosta rivisti u ġurnali awtorevoli f'dan il-qasam. Huwa l-persuna li stabbilixxa it-talent tat-tenur internazzjonali Joseph Calleja. Imwieled il-Belt Valletta fit-28 ta' Jannar tal-1923. Huwa ħal edukazzjoni fl-Iskola ta' San Pawl fil-Belt u wara fis-Seminarju tal-Arġisqof. It-talent tiegħu inħass minn tfulitu fejn kien diġà attiv sew fil-kor Skola Kantorum fil-Knisja San Ġagbu l-Belt taħt id-direzzjoni tas Sur Mast Carlo Diacono. Huwa beda jattendi għal lezzjonijiet tal-kant mat-tenur Malti Niccolo Baldacchino. Id-debut operistiku f'Malta seħħ fl-1946 meta Asha interpreta l-parti ta' Turiddu fl-opera Cavalleria Rusticana ta' Mascagni. Din kienet imtella fil-Radio City Opera House fil-Ħamrun. 4 snin wara, fl-1950, id-debutta fl-Italja, fil-Politema f'Catanzaro, fejn Asha kanta l-karattru ta' Manrico fil-Trovatore ta' Verdi. Fl-1952, id-debutta fil-Renju Unit, fil-Covent Garden, fejn der fil-parti ta' tenor singer Frozen Cavalier ta' Strauss. Wara bosta diriet f'kunċerti ma' kantanti famużi barranin, fostom Tito Schipa u Maria Caniglia, Asha kien infaħħar u rċieva ħafna inkoraġġament biex ikompli jistudja. F'Marzu tal-1950 huwa mar Ruma għal din l-avventura, l-aktar wara l-inizjattiva ta' Caniglia li laqetu ma' Alberto Pauletti, għallim tal-kant attiv fit-Teatru dell-Opera f'Ruma. Fl-1951, waqt li kien fl-Italja, rebaħ il-konkorso per ġovani kantanti liriċi. Konkors li fih ħadu sem diversi kantanti Italjani, fostom Franco Corelli, Anita Cerchetti u Gabriella Tucci. U ngħata borza ta' studju biex jitħarreġ ma' Giuseppe Bertelli, Luigi Ricci u Riccardo Piccozzi fit-Teatru dell-Opera f'Ruma. Ukoll fl-1951, fl-istess teatru ittellet il-produzzjoni minn Spoleto tal-Aida fejn Asha kanta l-parti ta' Radames. Partijiet oħra importanti fl-esperjenza tiegħu fl-Italja kienu fl-opri Andrea Chenier, Carmen Cavalleria Rusticana, I Pagliacci, Tosca, Il Trovatore u Norma. Bejn l-1952 u l-1958, Paul Asha ingħaqad ma' Royal Opera House Covent Garden Company bħala tenur solist kif ukoll wieħed mill-mistiedna speċjali. Il-partijiet tiegħu kienu varji fosthom hemm Melo fl-opera Tristan und Isolde, Flavio fin-Norma, Pinkerton fil-Madame Butterfly, Radames fl-Aida u tenor singer f'Der Rosen Cavalier. F'dan l-istess perjodu u nstema' bosta drabi wkoll fuq il-BBC u anke fuq l-ITV. Fir-Renju Unit l-esperjenza ta' dan it-tenur ċelebri Malti tinkludi bosta partijiet ewlenin fl-opri Il Trovatore, Cavalleria Rusticana, I Pagliacci, La Fanciulla del West, Carmen, Marta, Bohemian Girl u I Lombardi li fiha kanta l-parti ta' Arvino. Recordings ta' ħafna minn dawn l-ispettakli għadhom jeżistu sal-lum. Apparti dan, sal-1961 kien attiv ma' kumpaniji operistiċi oħra fosthom il-Welsh National Opera Company ma' Dublin Grand Opera u Carl Rosa. Barra teatri, f'Malta Paul Asha spiss der ukoll fi knejjes u postijiet oħra fatta kunċerti u recitals fosthom fir-Requiem ta' Verdi. Der bosta drabi bħala attrazzjoni speċjali f'Radio City Opera House fil-Ħamrun, l-Orfeum fil-Gżira, kif ukoll fil-Ġonna tal-Argotti fil-Furjana. Jekk l-ammirazzjoni tal-pubbliku kienet kbira, wis aktar kienet il-kritika pożittiva li huwa kellu. Asha irtira mill-arena internazzjonali f'Mejju tal-1961 u ddedika ħinu għal familtu u t-tagħlim. Dik is-sena huwa ssieħeb mad-Dipartiment tal-Edukazzjoni u ħadem hemm sa martira bħala kap tad-Dipartiment tal-Mużika fl-1984. Fil-frattemp huwa kien ukoll direttur tal-mużika fil-Kulleġġ St. Edwards bejn l-1967 u l-1973. Bejn l-1965 u l-1988
Huwa kien ukoll rappreżentant onorarju ta' Trinity College of Music ta' Londra għal Malta. Barra minn hekk huwa għandu l-liċenzjat mir-Royal Schools of Music u mit-Trinity College of Music u l-Fellowship mill-istess kulleġġ kif ukoll mill-London College of Music. Fl-1994 huwa ngħata il-Midalja għall-Qadi tar-Repubblika u sentejn wara ingħata l-Lifetime Achievement Award fil-Malta Music Awards. Fl-1999 għaxa ingħata l-Midalja tad-Deb mis-Soċjetà Maltija tal-Arti, Manifattura u Kummerċ. Uħud mill-live recordings li saru fil-ħamsinijiet inħarġu fuq diski għal-beħ, inkluż riċentament fuq żewġ CDs. Jiena Polaxa li ġejt naqsam dan il-moment pjaċevoli magħkom. Grazzi tal-istidentuni wkoll. Polaxa kien simbolu, kien biex tuża kelma bl-Ingliż a role model li nexxielu jagħmel dak li ħafna kantanti Malti kienu jixtiequ imma ftit irnexxielhom jagħmlu. Dik illi jsifru barra mill-limitazzjonijiet ta' pajjiżna ta' dik gżira żgħira tagħna u jmorru jimirħu f'pajjiżi bil-wisq ikbar fejn il-mużika forsi għal dak iż-żmien għalmenu iktar stmata milli kienet hawn Malta fejn il-kantanti kienu biex ngħidlek grupp ta' nies imwarbin għax kull meta kienu opera jew affarijiet hekk kienu jiġu kantanti minn barra minn Malta. Meta sirt nafu, speċi kien għandna ħafna affarijiet in common, l-iktar waħda hija l-mużika u l-operi, għax jien l-operi nħobbhom ħafna. Il-karattru tiegħu joġobni, aħna niftehmu ħafna, ma mmerux il-xulxin wisq, allura speċi he's a gentleman, għandu doti hekk affarijiet li joġbuni ħafna, rispett kbir. Meta nkunu d-dar, Paul iħobb joqgħod jirrakkuntali fuq il-karriera, peress li jiena il-karriera tiegħu ma kontx involved, niftakar affarijiet żgħar biss u joqgħod jirrakkuntali fuq kif meta kien ikkanta u forsi xi episodju, ma mhux li nitkellmu l-ħin kollu fuq il-karriera lanqas, ma jirrakkuntali ħafna episodju kien l-Ingilterra, kien l-Italja. Jiena bla ħajra bdejt inkanta, il-għaliex malli l-mama semat li għandi naqra ta' vuċi u kella 7 snin. Ħaditni San Pawl, jimmi l-belt, u konna naqodu ħdejn San Pawl. U ħaditni San Pawl, kien wasal il-Christmas, u introduċietni l-organista, u l-organista ġanni nibda nkanta. U bdejt nkanta fil-miliet. Kizmi kelli 7 snin ma' tfal, l-oħrajn insomma. Iktar tard mbagħad kont immur l-Istitut ta' San Ġagbu, il-Belt, kelli forsi mbagħad 9 snin naturalment, u bdejt inkanta u meta kelli daqs forsi 12 sena, il-maestro di kappella kien preċiżament is-Sur Mas Carlo Diacono li kien maestro di kappella ta' San Ġwan ukoll. Dak iż-żmien. Dak iż-żmien fejn konna morru l-Istitut ta' San Ġagbu kien importanti ħafna. Sobin kienu jmorru hemmhekk. U t-tfajliet kienu jmorru fil-Knisja ta' Sant Rokku li qiegħda strada Sant Ursola. Allura konna nkunu sobin għalihom u t-tfajliet għalihom. Insomma dak iż-żmien. Mbagħad, naturalment, bdew ġobni l-kantax, meta kelli 12 sena, il-vuċi żviluppat. Il-vuċi tiżviluppa mainly bejwer jor, kollok 11 sena. Allura me fejn tittiqaf ftit biex inti tibda tinduna li titbiddilek il-vuċi, tiqaf ftit, tittieqa ċans. U naturalment tmur fej għandha tmur. U tgawdija hekk meta tkun meta ssir raġel għal dejjem, hopefully. U s-Sur Mas kien poġġieni ma ngħidulhom is-sekondi, forsi ma kontx nista' nkanta aktar floli hekk biex bħat-tfal qalti. U kont nagħmel xi sowru żgħir hekk jiena. Kien hemm ħija li jaħfir ċali folut ukoll, dak kien baqa' jkanta
Hekk ma tfalli saġmuna, kellu vuċi rqiqa, da kollu. Naħxerit del-vuċi u da, hemmhekk kan mbagħad bdejt inħobbu dak il-mister. U bqajt inkanta waħdi bil-mod u nisma' l-Caruso li kien miet f'dak iż-żmien mejn li mela twilit jien. Jiena twilit fin-1923 u bqajt niffollowjah. U meta kelli mbagħad forsi 14-15 sena, kont inkantaw nitgħallem l-arji li kien u kont noqgħod inkantaw quddiem mera. Insomma, il-mama niftakar kienet tmur it-tarsna, xil-papa tiegħi kien fin-Navy, petit officer fin-Navy, u kienet tmur id-dwana u tmur eventually Sant'Angelo għax kien post idem. U kont inkanta, kont supro, u għad id-dar, kienna mera kont għod inkanta qoddima biex napprova l-nifsi speċi. Bdejt mbagħad naturalment bdew japproċjawni fuġi kienet għadha friska, ma bdew japproċjawni das-sur Mastrit tal-Majstri Kappella tal-Knejjes. U għamilt forsi ma nafx imma forsi sena inkanta per eżempju fil-Knejjes mhux ħafna ta' għax jiena kelli ħabib illi kien jatin il-pariru, kien jgħidli tkantax għal xejn, tkantax tisforzax, għax da mhux ismi tisforza, insomma. U allura kontant nibżar li tlef għal-vuċi illi kont nobdi li għajduli, insomma. Hemmhekk mbagħad meta wasalt kelli forsi 17-18 sena u anki iktar. Bdejt nistudja għand is-Sur Mas Nicolo Baldacchino li kien tenur fi żmienu, bravu, u kien joqgħod il-Ħamrun. Minn hemmhekk naturalment mbagħad bdiet il-propja karriera. Dak hemmhekk qiegħed il-Ħamrun mas-Sur Mas tiegħi Nicola Baldacchino. Nicola Baldacchino kien tenur ukoll, u kien kanta barra wkoll. U għallimni, preparani l-ewwel, mbagħad komplet nistudja barra. L-ewwel birrajt ropra kienet meta kont tifel żgħar kelli forsi 9 snin, għax taħtna kien hemm wieħed kellu fonograf. U kien iġiba joqgħod fuq il-ħoġor tal-postem fejkonna. U kien jidoq il-diski ta' Caruso dak iż-żmien. Kien għadu jmut Caruso, kien jidoq il-diski ta' Caruso. U kien hemm wieħed joqgħod ħdejna. Meta kien jgħaddi kien jarani dejjem jgħid jekk nismaw. Perfett, nisma' kont dilettant ta' tifel. Insomma, għalla l-mamma darba, għalla xi darba neħdu miegħi airport, għadna neħdu miegħi għadna norreħġi. Għax kien jagħmel parti żgħira, kienu u flok ħalsuhom kienu kien parti żgħira, mhux ikanta. Kien isom pereżempju lanza, kien jilbes ta' tork, kien jilbes ta' iswed, ta' xieħ, ta' hekk. U daw ħlas kien jituhom biljett, ma nafx hekk hux nej. U meta kien imistnina ħadni, insomma ħadni bidejja, potellani fuq fil-gallerija, għalli tiċċelax minn qabel niġi għalik, għalli s-sajn għalli tarani għalli nisan kun il-besti suwet u da kollu ġismu. U jena mort fil-gallerija għad kwiet, għax kwiet kont fil-żajr. All right, spiċċa kollox, u meta ħarġu qabel ma spiċċat. Naturalment fit-tilatat meta rajt dak is-suwed kollha, l-iskjavi, ħirġin kollha suwed, kollha l-istess, kollha kważi ndaqs. Kollha jennejhom isebġu daqshekk bajda. Dik l-unika ħaġa bajda li stajt nara jien. U ma ċejn għad kwiet, x'għand mort id-dar bdejt nikbi. U ma għatli x'ġara, għatli mort tant biex nara ġanni, biex nara fejn x'jagħmel u ma jagħmilx, u ma stajt narfu xejn, ma stajt nara xejn, ma stajt narfu xejn, bdejt nikbi serjament.
Għax rrit ngħidlu pereżempju proset, Ġanni pereżempju. U ma stajtx. Għat nara tikkonfondi xejn. Għat li ħalli sa meta tiġi xi opra illi jkun jistgħu jidħlu fiha l-qassisin. Għax fi żmien meta kont tifel jien, il-qassisin ma kinux jistgħu jmorru knisja, irdu jitolbu l-isqof. Noħodkom. U ma għaddix xahar li ġiet iċ-Ċeċilja ta' Refice niftakar. U ġi Refice stess li kien Monsinjur tal-Papa. U ġi minn barra ġi kondaktja u. Bqajt niftakar fil-post fej kienet ħaditinna jiena. Meta kont nidħol mis-Sudarjali għal-kem meta waqa. Meta waqa kien waqa fi frar tal-41. Waqa bix-xeni kienu għadhom mdendlin mal-park tal-Elisir Damor. U bqajt niftakar dal-fatt kollu, kontinwament hekk. Jekk wieħed iqis x'tip ta' vuċi għandu Paul Asha li nista' ngħid huwa illi meta wieħed jitkellem fuq tenur, fuq il-vuċi ta' tenur, hemm diversi kategoriji ta' f'din il-vuċi. Hemm it-tenur leġġier, tenur li jista' jagħmel ruoli fopri per eżempju bħal l-Elisir Damore ta' Donizetti. Imbagħad hemm it-tenuri li għandhom iktar vuċi kbira, il-vuċi liriċi, tenur liriku. Dan it-tenur jista' jagħmel ruoli fl-opra li huma iktar kbar, iktar impenjattivi għal vuċi. Imbagħad anke bejn daka u bejn imbagħad il-tenur drammatiku illi jista' jagħmel ikanta opri bħal per eżempju l-Otello ta' Giuseppe Verdi, l-Aida ta' Giuseppe Verdi, hawnhekk kien fejn jidħol Paul Asha. Għax il-vuċi ta' Paul Asha hija vuċi li ngħidula ta' tenur liriku spint. Spint tfisser vuċi li qiegħda bejn il-vuċi ta' tenur liriku pur u t-tenur drammatiku. Infatti, dejn mill-opri għandek għandi lista ta' opri li kanta Paul Asha. Tnejn mill-opri li kanta Paul Asha huma l-Aida fejn jagħmel il-parti prinċipali ta' Radames u wkoll l-Otello ta' Verdi fejn għamel il-parti prinċipali ta' Otello. Dik l-opra tirrikjedi vuċi drammatika. U il-vuċi ta' Paul tant kemmija vasta, tant kemmija vibranti, tant kemmija virili li seta' jkanta wkoll dawk il-partijiet li forsi fl-istorja tal-opri huma l-iktar partijiet li jagħmlu peace fuq il-kantant. Imbagħad però jekk inħares lejn il-lista, Paul kanta wkoll Andrea Chenier fejn jagħmel il-parti prinċipali ta' Chenier. Għamel ukoll il-parti ta' Don José fl-opra Carmen ta' Bizet. Għamel ukoll il-parti ta' Turiddu fl-opra Cavalleria Rusticana ta' Mascagni u tant oħrajn fejn it-tip ta' tenur huwa tenur liriku. Imma tant kemm għandu vuċi trenjata Paul Asha illi seta' jagħmel ukoll dawna il-partijiet bl-ikbar faċilità. Inkanta ġeneralment l-opri arji, ġeneralment mill-opri arji u duetti. Arji mill-opri li kont inkanta jiena. Daw li smajtu l-Pagliacci, arja mit-Trovator, mux neċessarjament li tkanta mill-nom imma mainly kont inkanta dak li diġà naf biex ma noqgħodx nistudja ħaġa oħra flok nistudja dak li ġandi fil-but speċi. U żejt il-kelma vuċi trenjata. X'inhija? Il-vuċi hi xi ħaġa li jagħtilek il-bambin li titwiled biha jew għandek jew m'għandekx. U Paul Asha twieled vuċi tajba, però meta qegħdin nitkellmu vuċi ta' kantant di vuċi differenti minn sempliċi vuċi li bjan nużaw għal kuljum. Għaliex biex tuża l-vuċi bħala kantant trid tkun vuċi li tiżviluppa bħala strument mużikali. Trid żmien twal ta' train ta' studju, paċenzja kbira, eżerċizzji u probabbli id-dum 3-4 snin qabel ma l-vuċi tiegħek tiġi verament vuċi ta' kantant, verament vuċi bħal ta' strument mużikali. Però barra minn hekk
kantant, speċjalment kantant professjonali kif kien Polasha, kantant li kanta fl-opri fl-aqwa teatri barra minn Malta. Mhux kwistjoni ta' vuċi biss, anke ta' vuċi trenjata, x'kantant rid kollu ħafna doni oħra, pereżempju rid ikollu udit tajjeb li jisma' il-mużika sewwa, li meta jkanta nota tkun nota intonata, tkun nota fil-kordi li qegħdin jagħmlulek l-istrumenti, mhux tonata. Rrid ikollok memorja wkoll għax kantant meta qiegħed jagħmel opra fuq palk qiegħed ikanta kollox bl-amment. U meta wieħed jistudja l-parti, qiegħed nitkellem l-esperjenzi wkoll personali għax kantajt ħafna opru wkoll. Kantant irid jistudja mhux biss il-parti tiegħu, imma wkoll dak li qegħdin jgħidu ħadd ieħor qegħdin kantaw kantanti oħra wkoll x'qiegħda tagħmel l-orkestra. U hawnhekk kritika ħafna fis-sens li jekk inti tkun attur qiegħed tagħmel parti fuq palk, l-aċċent, il-moviment tal-kliem ħadd tagħmlu inti. Però fil-mużika f'opra l-aċċent, il-mixja tal-kliem ħajamlulek il-kompożitur. Jekk il-kompożitur jagħmellek żewġ battuti aspett, tistenna dak iż-żewġ battuti. Jekk l-aċċent ħajkun ngħidulu off-beat, titoqgħod attent tħol off-beat. Ġifieri din ukoll importanti ħafna. Memorja allura hija ħaġa li mbagħad tistudja tant ruoli differenti, f'opri differenti, ġifieri memorja hija importantissima għal kantant. U mbagħad hemm preżenza fuq palk, rid ikollok personalità. Infatti għalli xi kultant tar opri forsi fuq television u kantant għalkemm vuċi tajba, vuċi sabiħa ma tantx jippressjonak. Menti kantanti ieħor li forsi m'għandux dik il-vuċi jagħmellek iktar attenzjoni, jġiblek iktar attenzjoni. Ħafna drabi hija l-personalità ta' kantant. Xi dawn huma fatturi li huma importanti ħafna għal kantant. U fl-opinjoni tiegħi almenu Polasha kien imżejjen b'tantu tant kwalitajiet tajbin illi jrid ikollu kantant u għalhekk għamel dak l-isem kollu anki f'opri barra minn Malta. Kollox kien jgħod. Forsi l-istudja ma tkun xi ħaġa speċjali, però dak iż-żmien anke mit-lira kienet flus meta tmur l-Italja pereżempju. Iż-żombija mhux ħażin. L-Italja kienu tilfu l-gwerra u dak iż-żmien allura kienu daqsxejn batuti. Imma naturalment mbagħad kellha ħafna għajnuna. Kellha ħafna għajnuna, pereżempju l-artisti Maltin, il-kantanti rather. Maltin kienu nġabru u għamlu li serata u ma jkantaw miegħi il-Phoenicia Hotel, il-ballroom tal-Phoenicia Hotel. U kien hemm kunċerti oħra illi kienu nġabru flus biex jien ikun nista' immur inkanta. Mbagħad is-Soċjetà tal-Arti Manifattura u Kummerċ li meta ġejt lura tajta ħafna għajnuna u sirt president tagħha. Tawni scholarship. Il-scholarship kien għal sena biss, ġifieri, imma in the meantime jiena naturalment kont barra kelli l-familja u Malta u allura kont naqdef ħafna biex fejn jasal bniedem li m'għandux familja nasal jiraqablu bil-fors. Which I did. But naturalment komplejt u bdew ġejjin il-flus minn għal-ora bil-mod, ġifieri. Badna r-rotta, insomma. U bdejt nagħmel l-opri, għamilt opri mhux ħażin, hemmhekk u bdejt naqbad, insomma. L-ewwel forsi ma tlekx illi jiena mort nistudja u kelli diġà 3 tfal u l-mara. Infatti mara ma provaċ u kien ftit tal-inkwiet sakemm insomma aċċettat illi jiena mmur inkanta. U qabel ma mort inkanta kont kantajta u Malta ma' Tito Skipa,
Tagħmel ġi konċerti. U tagħmel konċert ukoll mal-sopran ċelebri Maria Caniglia. Maria Caniglia ħadet grazzi mal-vuċi u għatli tiġi l-Italja. Bat nitħa, għatli npoġġik fidejtaj. Bat nitħa, naturalment. Ma insomma, iż-żmien għadda, u meta għadda xahar, kienet battit li telegram. Se arriva in Italja entro il-1 Luglio, per esempio, tipo in mani. Insomma, bdejt naqdef jena xina kelli ħafna ġijana z-zikar l-alla. Għamilt, mux il-kant biżamilt ħafna affarijiet, anka wara l-ġeb, waqafna għadem insomma. U tlaqt. Tlaqt ma l-ġurnata mortan da poġġitni ma Alberto Pauletti, rittaf ma' Amerika. U ħadni emmek biex jisimawni. U niftakar li għamilt paprata super, għalli dak iż-żmien, meta tkun għaddek żgħir u tkun bħali irrid nasal qabel wasalt. Allora mort bid-duett tal-Otello. Issa l-Otello jopra tagħmilha meta tispiċċa karriera, u meta qasbdejt, għadek tibda. Insomma, u daħlu li f'kamra żgħira da San Paoli kien direttur artistiku. U kif semari kanta u da kollu waqqafna wara ftit għallu għamuru fuq l-stage. U minna għamuru fuq l-stage. Għatta sen kanta fuq l-stage. Għallu għana għajdlu jkanta l-arja tal-Aida, Radames. Kantajtlu Radames, kantajta mux ħazin. U mbagħad ġara li semmew l-Spoleto, ġadu l-inkanta ftit ieħor u għamilt il-competition ta' Spoleto u flimkien ma' kantanti tajbin ħafna anki iktar minni għaddejt magħhom. Fosthom Franco Corelli, Anita Cerquetti u daw kienu daw artista li għamlu karriera kbira. Fil-1952-53 jew 53-54 kienet saret waħda mill-ikbar norma li għad fid-dinja ta' żmien wissa għada tissemma ta' Maria Callas. Maria Callas kienet sopran mill-Barnett, ġifieri. U niftakar jiena u John Sutherland konna minna l-partijiet sekondarji għal-jom daw. Konna fil-kumpanija ta' Covent Garden. U konna minna partijiet sekundarji magħhom, ġifieri. U naturalment tkollok vuċi tajba biex kanta ma daw in-nies, mhux veru. U ekku anke Sutherland kella vuċi veru tajba tant li Sutherland kienet saret minn floka. Meta spiċċat Callas, John Sutherland kienet saret ċelebri mbagħad. Niftakara jiena darba għaddejjem wara l-kwinti jekk kienet tagħmel toqba fl-screens. U x'ismu, u kienet tħares toqgħod tara tkanta. Kanta biha jien. Mbagħad saret, kif għattilkom, saret minn floka. Polasha għandu don ieħor kbir, don ieħor importanti, illi kapaċi jgħaddi dak illi jaf il-ħadd ieħor. Fis-sens huwa teacher għallim tajjeb tal-vuċi. U m'hemmx għalfejn ngħidu dik kulħadd jaf minix nikxef segreti, wieħed mill-iktar vuċijiet importanti li trenja Polasha huwa tat-tenur Joseph Calleja li l-lum marruf kullimkien mhux bissaw Malti ma mad-dinja kollha kanta fl-aqwa teatri m'hemmx għalfejn ngħidu kulħadd jaf fuq Joseph Calleja. Jiena nemmen Joseph Calleja leħaq fejn leħaq imħabba il-gwida li kellu ta' Polasha. Jien għandi esperjenza rib ta' dak li tinfisser
fis-snin jekk minix niżbalja tal-1996 u l-1999 kont fil-Kumitat tat-Teatru Manuel. U waħda mill-affarijiet li xtaqt nagħmel jiena kien produzzjoni tal-opra l-Elisir d'Amore ta' Donizetti. U kont xtaqt il-Joseph Calleja, dak żmien kemm kellu 19 sena, u xtaqt il-Joseph Calleja jagħmel parti prinċipali fl-opra. U mħabba li Paul ħabib tiegħi ċempitlat li Paul ħan nagħmel l-Elisir d'Amore u nixtieq li Joseph jagħmel il-parti prinċipali. U għall-ewwel der qisu ma jafx biex ħajaqbad jagħmel, bada jagħmel ħafna domandi minn ħajkunu l-kantanti u nispjegajt li s-sopran Maltija imma żewġ kantanti ħajkunu barranin fosthom wieħed li kien minn Tala Scala. U spjegajt li wkoll dwar il-konċetti li kelli f'din l-opra. U Alla naħsibha ftit. Wara xi jumejn ċempilli u tan il-permess biex ngħidlek biex navviċina lil Joseph Calleja ħalli jagħmilli dina il-parti. X'irid ngħid l-istorja l-attenzjoni li Polaxa ta' lil Joseph Calleja meta kien għadu fil-bidu tal-karriera tiegħu. Għaliex Sur Mast jista' mhux ġiet jagħmel l-istudent tiegħu imma jista' jagħmel ħsara l-istudent tiegħu jekk fil-bidu ma jigwidaħx f'dawk il-linji li huma tajbin għall-vuċi tiegħu. Paul għandu għarfien biżżejjed ta' kif jgħallem biex il-Joseph Calleja igwidah bl-aħjar mod possibbli. U naħseb illi ta' dana Malta għandha tkun grat lejn Polaxa għaliex żviluppa talent li qed jagħmel onur lil Malta tagħna fil-pajjiżi kollha li fihom ikanta. Baċċa ħadbat il-Joseph Calleja. Dak mod ieħor bad. Solament. U hemmhekk tista' tagħti tagħlim għax ikollok ma kif kulħadd jaf intkom kont taħdmu, tistudjaw ma taħdmu wkoll fl-istess ħin. Hemmhekk jkollok x'tgħallem, għand kollok tajt għandi x'nagħlem u għandi lil min nagħlem, tifhem. U dak li tilkom l-ewwel li inti dik l-esperjenza tal-Belkanto ngħidula jien qed tkun tista' toħroġha kollha. Aħna min din naqra ta' gżira hekk għax kultant jgħidu għax aħna niftaħru bina nfusna. Veru niftaħru żejjed bina nfusna. Biss però għandna biex f'dal-każ pereżempju, mhux ħareġ l-ikbar trur tad-dinja u Joseph wieħed mill-isbaħ vuċijiet li qatt deret, dikjarata, mhux jien qed ngħidlek iddikjarata di jiġifieri. U l-isbaħ vuċi li hawn Tifhem, imma għallimni ukoll. Ara minn din naqra ta' gżira kulħadd imur Buenos Aires, Milan, Ruma. Innexxielna kollha. Dak jien naħseb li later on bħal meta ġejt jiena llum u ġejtu intkom miegħi hawn. Ġifieri, naħseb qatt isir hekk 60 sen ilu, 60 sen oħra li jingħad dal-fatt. Għax dak li ma jindunax bħalissa. Issa pereżempju qed jiġri ma jindunax. Jieda meta titlef tinduna. Kif kulħadd jaf meta titlef tinduna aktar veru ġifieri. Meta kollu. Meta kont Teatru Manuel kienu batuni biex inġibu kumpanija tal-opra. Ida l-opri dak iż-żmien kienu jsiru kemm il-Manuel kif ukoll fuq Kastilja. Fuq Kastilja konna nagħmlu l-opri, mhux aħna ma' Teatru Manuel, mal-Gvern stess kien jagħmilhom. Allura kien hemm is-Sur Xerri u kien jgħid li ismek tintaqa' ma' xi ħaġa u hekk u da. U jiena mort, kont hemmhekk u naturalment stidnuna biex naraw kien hemm Nabucodonosor u kien hemm l-Otello ta' Verdi. L-Otello ta' Verdi naħseb xi ħadd. L-Otello hija waħda mill-ikbar opra, mhux l-ikbar opra ta' Verdi. U dana stidnuna biex nisimgħuhom it-tnej. Meta kien hemm issa l-Otello, jien kont misiden flimkien ma' Assis Taljan, niftakar għax kumpanijiet Surmast Frontalini kien Surmast Taljan, però kien jiddiriġi l-orkestra. L-orkestra taħt idea tal-Polonja. U meta kien hemm issa l-Otello, jiena u dal-Assis morna nisimgħu l-quddies u
Għatlu se nitilfu l-ewwel att. Għalli di prova ġenerali, għalli u morru wasalna f'8 design squad. Unsibu kullħat jiġri li jibes, sabieħek, kullħat lest, għal-lest. Għatna bil-qeda nistennew. Bħadġi frontalini fuq, għalli isma Paolo għalli. It-tenur ma ġiex. U t-tenur minn parentesi ma kienx ġie. Illa lix dan sema illi l-ewwel opera, l-opera li s-sir, il-ftuħ, ġifiri il-ftuħ tal-istaġun, se jisir minn tenur Russu. U ma ġijomx. Allura għalli minn Rotello ma jistax jisir Rotello, għalli għax ma għattu x'nagħmel għatlu ta' vinti. Għatlu din l-aħħar li kantajta għatlu Malta fin-1960. Kienu l-89 nitħattu għana. Biex takar opera bħal dikax. Insomma, bat għalli jissikkani, għalli biex morru ġewa għalli għanna pjanista għalli nipruvaw naraw frix tiġib ta' kollu. Insomma, ftaħt ħal bdejna f'vuċikna ta' għandi. Insomma, u għattarem għalmu għamur issa. Għatlu pero għatlu kif darba, għafatlu xaħġa ser insa. Issa, dan l-esperienza mbatt insa xaħġa, ma lajtajda xaħġa oħra, dak il-ħin. Ftit jifmuk. Insomma, morna u bdejna u għamilta kollha. Għandu bat kienu batu Malta niftakar jien, batu gazzetti, insomma, u da kollu. Iż-żmien huwa differenti hu il għaliex dak iż-żmien opra biss kienu, saħid l-opra. Alla kulħadd kienu iħobb l-opra, nies kienu iħobbu iktar l-opra llum differenti, llum l-opra ma għadix għalkemm qed sejra tajjeb u sejra l-qudiem, imma ma għadix li kienet dari. Semmejt li inti Teatru Manuel, imma Teatru Manuel kien għamel staġunijiet qabel il-gwerra, per eżempju. Għandek raġun, kien għamel seasons tal-opera fil-waqt li jaqaf il-Teatru Real, li Real, konna najdu. U l-Orfeum kien għadu, ek ma nisbaljax, l-għazim bela, dak iż-żmien, imma jen kantajt fih un-bat wara l-gwerra, u ma kienx jagħmel staġunijiet tal-opera, kien jiġi Maestro Cantone bil-kumpanija tiegħu minn Milan u kien kultant jagħmel season hemmhekk. Otherwise, llum il-ġurnata għalkemm għaw bżonn ta' teatru, insomma, biex niftehmu. Kulħadd għandu teatru illi ma ngħidx għall-opera biss illum għax lussu. Ma teatru li jista' jakkomoda kollox, ġifieri. Meta teatru waqa' ma fessirx li l-orkestra waqgħet ukoll, ġifieri. Allura il-proprjetarju Sur Bonaci tal-Premier kien stieden lil ċaka Crescemanno li kien il-prim violin tat-Teatru Real. Kien stieden il-Paolo Carabot illi kien il-prim violincellist u kien ħawkoll li s-surmas Joseph Sammut illi kienu mbagħad later on sar is-surmas ta' Manuel Theatre. U daw kien iffurmaw orkestra ta' tlieta tajbin ħafna. U kien hemm oħra doq il-pjanu. U kienu jdoqqu jagħmlu orkestra flaxija, kien ikunu kien sabaħ ħafna, kien hemmhekk kien ħafna nies politi, kien ikun hemm it-teatru għal-ċismu il-Premier u kienu jdoqqu daw il-soks Taljani. U jiena kienu kontrattawni biex immur 3 darbit fil-ġimgħa inkanta żewġ Neapolitan songs u arja. U kont imur u kont ħadd isem biex dak iż-żmien ta' tifel ta' żgħira ta' darba soldi u ġismu.
U settajt li fuq Giuseppe Camilleri kien wieħed mis-sur Mastrijiet kbar. Kien sur Masta la Fallet fil-Manda. U Giuseppe Camilleri ħanajdlek kemm kien kapaċi. Meta konna kantajna ma' Kanilja, konna jiena kantajt ma' Kanilja u kanta il-Peri John Spiteri kien ukoll. Pero meta Kanilja saqsietu l-sur Mast Camilleri x'se jkanta, aħna meta tkun għadek żgħir, li karriera tibdija minn demba flok minn rasa, għallu l-Otello, għax l-Otello l-aħħar opera li kantanti kanta, għax diffiċilisma ġifieri. U tiġbor ħafna esperjenza biex kanta. Għatlu, sa duetto del Manon Lesco, si għalla, għatlu surma, għasma jitbija l-opera, jenu veru, ma konx ma jitbija l-opera. Għalli għokmet, għalli sejjandi, għalla għadan kunu kollox lest. U għakkien, mort għandu id-dar ta' slima kien juqot, mux bot mill-gżira, ġifiri għaxem kien jisur konċerti. U għallimni da' duet tal-Manon Lesco, u mux tal-li għamilni, tal-li għamilni ħankor, konna, biex nurrikkemu kapaċi. Issa rigward Lopez, John kellu vuċi sabiħa, vuċi modelata, sabiħa ħafna, u kien ikanta fil-knejjes ħafna. Kien ikanta anki fl-opri, l-opri li kien għawx. Opri ma kienniex, aħna ma kienniex staġuni kbar, ħlif waqt il-gwerra, u ħlif xi staġuni wara l-gwerra li kien iġibhom Luigi Cantoni. L-ikbar diżappunt, l-ikbar minn diżappunt propju kien, illi jena tlif ċertu snin il-bot mit-tfal, it-tfal kienu żgħar, naturalment kienu qed jikbru. U illum nħoss li mnalla ma għamilx iktar minn 10-11 sena, għax forsi kont imbagħad illum. Naħseb biss li t-tfal ħallejthom tul ta' żmien hekk. Għalkemm jien fis-sajf kont niġi xahrej u kont nitla fix-xogħol hemmhekk. Imma kont nagħmlu biżejjed xogħol għal dawk il-xahrej. Naħseb Polasha huwa bniedem li għamilna onur, bniedem illi kanta barra minn Malta u kanta importanti ma' kantanti ċelebri. Kantanti ċelebri ta' żmienu fosthom biex nissemmi waħda biss Marija Kanilja. Huwa allura onura lina l-Maltin li konna vuċijiet, li konna nies, li konna kantanti bħal Polasha.